Fl-ewwel ġimgħa tiegħu bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borg indirizza żewġ laqat mal-Forum tal-Ferat tal-Partit Nazzjonalista u mal-Kumitati Sezzjonali fejn iddiskuta l-viżjoni tiegħu għall-Partit u għall-poplu Maltu Għawċi kollu. Waqt il-laqgħa mal-Ferat tal-Partit Nazzjonalista, Elix Borg qal li b'determinazzjoni l-kol flimkien kapaċi jibni gvern alternattiv bl-użu tajjeb anke tal-Ferat illi jirriflettu l-ispektrum kollu tas-soċjetà Maltija. Dawn il-Ferat ukoll għandhom il-ħila li jikkonvinċu aktar nies jersqu lejn il-Partit Nazzjonalista. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista insisti li l-Partit se jkun qiegħed jgħin lil Ferat ikunu aktar proattivi permezz ta' diversi inizjattivi. Waqt iż-żewġ laqat Elix Borg semma kif fil-kampanja biex ġie elett kap ġdid ħareġ ċar kemm il-Partit għadu ħaj u kemm qawwi l-element ta' entużjażmu u issa l-attenzjoni kollha fuq il-Partit Nazzjonalista fuq se joffri ġdid u li jaħdem b'responsabilità u baqda kollettiva. Anke mal-kumitati sezzjonali Elix Borg tenna li n-nies iridu partit b'saħħtu għaliex huma ċċana li jaraw partit rebbieħ. Fiż-żewġ laqat il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg spjega li hu qed ħares il-qudiem sabiex kulħadd jaħdem jitfit għaliex għall-elezzjoni l-Partit Nazzjonalista irid ikun tassew preparat. Fuq kollox Elix Borg appella lil kulħadd sabiex fl-20 ta' Settembru li ġej propju waqt il-mass meeting tal-Indipendenza ikompli jitwassal dan il-messaġġ ta' unità u determinazzjoni. Se nagħmel minn kollox biex nagħtikom partit maqut, partit imsaħħaħ iżda fuq kollox partit rebbieħ, saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista fil-messaġġ tiegħu.